F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Primetime Preview qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Esprit. Red Elmar. Il-Malti jgħid li x-xahar ta' Awwissu il-fqir u s-Sinjur iħossu. Dak ifisser li sħana jħossa kulħadd, kemm is-Sinjur kif ukoll il-fqir għax f'Awwissu tagħmel ħafna sħana. Ix-xemx ta' Awwissu qawwija wisq. Ovvjament ħanfakkarkom bħalma jagħmel kulħadd kemm importanti li f'Awwissu nixorbu ħafna ilma. Importanti kif jgħidu l-Ingliżi keep hydrated. U jekk sejrin ħdej il-baħar u ħatoqgħodu fix-xemx, ovvjament tinsewx il-kappell u x'inhuċċali. Xejn you'll be in style għax dawn jistgħu jkunu fashion statement. Dan is-sajf qed noħodkom tiskopru bajjiet u rkejjen fejn tistgħu tgħumu kemm xejn mhux tas-soltu, postijiet li forsi jew ilkom ma tmorru jew qatt ma mortu. Illum ħammorru nagħmu post ieħor. Ejjew miegħi. Għall-avventura ta' din il-ġimgħa ħanaqbad it-triq lejn in-naħa ta' fuq ta' Malta. Ħansuq il-fuq lejn id-demp il-ħuta kif jgħidu biex flimkien nitpaxxew bil-ġmiel ta' Coral Lagoon. Coral Lagoon huwa għarżejr fil-baħar bl-ilma ċar kristall. Din hija żona perfetta għal min iħobb juża l-kenura, iħobb jozz u jħobb jom. Coral Lagoon huwa post li meta żżuru tikkonferma żbuħija tas-siti naturali li għandna fil-Gżira Maltija. Coral Lagoon għandu żewġ ismijiet oħra, il-Grotta tar-Roll u Dragonara Cave. Din l-attrazzjoni naturali hija għar kbir b'saqaf imġarraf li jifforma toqba fil-blat, forma ovali, b'daħla dejqa għall-baħar. Hawnhekk ma tistax ma tilmaħx u ma tinnutax il-baħar kemm hu ċar. Laguna kalma għax protetta mill-ħitan tal-blat. Dan huwa post tajjeb ħafna biex tom meta l-baħar ikun kalm, jew sempliċiment toqgħod tirrilassa fuq il-blat. Il-bot mill-folo l-kbar li normalment ikunu fuq il-bajjiet ġirien, il-bajjiet tal-Armier. Minn fuq, intu tħares l-isfel se titpaxxa bil-mod ta' kemm hu kreat sabiħ dan l-ar, kreat b'mod naturali. Iżda l-isbaħ esperjenza hija meta tidħol mill-livell tal-baħar ġewwa l-grotta. L-ilma ġewwa l-grotta huwa pjuttost font, għalhekk huwa post ideali għall-għawwiema konfidenti. Għal min jixtieq iżur il-grotta tal-Roll mill-art, hemm bżonn ftit attenzjoni u żarbun adattat għax il-mixja fuq il-blat hija kemm xejn avventuruża. Meta żżur dan il-post meravigliuż, importanti li ma tħallix traċċi warajk, qatt tħalli skart warajk. Fl-akkwati tal-grotta tal-Roll hemm il-bajja tal-Roll li hija bajja aktar faċli biex tgħum fiha. Qiegħda fl-istess kosta li jinsab dan l-ar u ftit il fuq minn din il-bajja insibu wkoll torri. Torri l-Abjad, torri tal-Assi żgħir li ħares lejn il-bajja tal-Armier. Dan kien imbena fl-1658 bħala wieħed mis-sitt torrijiet ta' Deredin. It-Torri l-Abjad intuża bħala stazzjon militari matul iż-żmien u matul l-istorja Maltija. Fis-sajf m'hemm xejn nisbaħ milli tqatta' ħin ħdejn il-baħar jew fil-baħar u aħna flimkien ma' Fjord Vita hekk irridu narawkom. Ibatulna ritratt tagħkom ħdejn il-baħar, fil-baħar jew taħt l-umbrella, waħedkom jew f'kumpanija. U dak ir-ritratt li tibatulna grazzi għal Fjord Vita jista' joħroġkom rebbieħa. Ibatuli r-ritratti tagħkom permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook u imbonnici.tv. Qed nistennew ir-ritratti tagħkom. Fil-bidu ta' din is-sena b'mod nazzjonali ġiet introdotta skeda ġdida ta' ġbir tal-iskart. Skart separat. Min Ottubru li ġej is-separazzjoni tal-iskart. U li tinħareġ il-borża abbinata mal-ġurnata partikolari ser tiġi infurzata bil-liġi.
Għal ħafna llum il-ġurnata li nisseparaw l-iskart saret in-norma. Għaxejn ngħiduha kif inhi li tissepara l-iskart huwa faċli ħafna. Xhur tal-larinċ fil-kontenitur tal-iskart organiku, fliexken tat-deterġenti mal-iskart riċiklabbli, ħriqi użati mal-iskart imħallat fil-borża s-sewda. Li tissepara l-iskart huwa faċli ħafna. L-iskart prinċiparjament jiġi separat f'erba' kategoriji: skart organiku, skart riċiklabbli, skart imħallat u ħġieġ. Fil-kontenitur tal-iskart organiku għandek titfa' biss f'dalijiet tal-ikel nej jew imsajjar. Tista' wkoll tarmi weraq niexef u fjuri. Fil-kontenitur tal-iskart organiku qatt m'għandek tarmi trab li tkun knist, loqom tas-sigaretti jew injam. Il-borża tal-iskart organiku għandha tinħareġ biss kull nhar ta' tnejn, nhar terba' u nhar ta' ġimgħa. Fil-kontenitur tal-iskart riċiklabbli għandek titfa' biss plastik, karti, metall u kartonċin nadif. Importanti li tlaħlaħ l-oġġetti qabel ma tpoġġihom fil-borża mal-kumplament tal-iskart riċiklabbli. Ħwejjeġ, kaxxi ta' takeaways użati u batteries ma jistgħux jintremew fil-boros tal-iskart riċiklabbli. Skart riċiklabbli jinġabar biss nhar ta' ħamis. Il-borża s-sewda nużaw għal skart imħallat li ma jistax jiġi riċiklat bħalma huma ħriqi użati, liter tal-qattus, tazz imkisra u coffee pods fost oħrajn. Din il-borża tinħareġ biss nhar ta' tlieta u nhar ta' sibt. Fil-borża tal-iskart imħallat m'għandekx tpoġġi skart elettroniku jew mediċina, dawn għandek tiddisponi minnhom f'kontenituri apposta li ssib f'kull lokalità. Jekk ma tafx fejn huma il-kontenituri fil-lokalità tiegħek, għamel kuntatt mal-uffiċċju tal-Kunsill Lokali biex ikunu jistgħu jigwidawk. Il-ħġieġ riċiklabbli jinġabar darbtejn fix-xahar, kull l-ewwel u t-tielet ġimgħa tax-xahar. Dejjem għandek toħroġ il-ħġieġ imnaddaf u mingħajr tappijiet u għotjien f'kontenitur li jerġa' jintuża. Ħġieġ imkisser għandu jintrema fil-bringing sites jew civic amenity sites. U ftakar li nhar ta' ħadd ma tista' toħroġ l-ebda tip ta' skart għax l-ebda borża ma tiġi miġbura. Primetime Preview qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Esprit. Red Elmar. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.